Bejn Simon Busuttil u Mario De Marco, Jason Azzopardi jemmen lil Simon Busuttil bil-każ tal-iskema pagi Partit Nazzjonalista u sem De Marco bħala konsulent tad-DB Group li kompla joħroġ il-qasma li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Il-kap kien ċar għalli lil De Marco għallu jażel. Trid it-tweġiba? Il-mument illi aħna iddeċidejna li mmorru għand l-Awditur Ġenerali, ovvjament Mario De Marco jiena tlabtu illi jiddeċiedi. Iżda daqstant ieħor kien skjed De Marco mal-Malta Today għalli kienu li ddeċieda u rtira mix-xogħol legali tiegħu mad-DB Group mhux għax qallu il-kap. Bil-Malta Today fidejna morna quddiem il-Parlament u staqsejna lid-deputati nazzjonalisti. Ma kinux komdi jwieġbu u Jason Azzopardi li l-kap iddefendih fi skandlu wara ieħor kien l-uniku li ħa pożizzjoni dik tal-kap. Imma min temmen inti? Verità. Il-verità li hija ta' Simon Busuttil u ta' Mario De Marco. Il-kap tal-oppożizzjoni għal verità. Jiġifieri Mario De Marco qed jikdeb. U Mario De Marco? U Mario De Marco? Inti saqsejtni u ġibtek il-kap tal-oppożizzjoni għal verità. Imma nistgħu naqraw dil-biċċa u naraw x'qed jgħid Mario De Marco f'dan il-każ. Tista' taqra kemm trid, però mbagħad il-konklużjoni hija xorta waħda li għatlek jiena. Oħrajn għażlu li ma jidħlux bejn il-basla u oxrita. Weġbuna b'risposti standard li ħafna drabi lanqas kellhom x'jaqsmu. L-inverżjoni temmen inti ta' Dr. De Marco jew ta' Dr. Busuttil dwar il-każ tad-DB Group. Jiena nirreferikom għall-istqarrijiet tal-partit li huma ċari ħafna fuq dan is-suġġett. U dak li qalet il-Malta Today. Nirreferikom għall-istqarrijiet. Għax min qed jikdeb Simon Busuttil jew Dr. De Marco? Għall-istqarrijiet tal-partit. X'taħseb Kristi? L-istess, nirriferikom Min l-istess. qed jikdeb Dr. De Marco jew Dr. Busuttil? Tikdeb ħadd m'għandix dubju ta' forsi Sanders. Żewġ verżjoni differenti. Għaliem wieħed temmen minnhom Claudio, naħseb għandek opinjoni? Naħseb li l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien ħafna il-partit il-kap ma jaħrabx il-medja, ma jaħrabkomx lilkom. Ir-risposti huma xhieda ċara tal-kobba mħabbla fil-Partit Nazzjonalista li dwarha għandu ħafna xi spjega Simon Busuttil li għal darba wara oħra jaħrab id-domandi tagħna.